Għadim ma' Stefan Calamatta, l-inġinier Stefan Calamatta, u għawnek għadin xim kien l-Enemalta, femna fej għadin? Ma' għawnek għadin fil-Network Control Room. L-Enemalta l-lum hija Distribution System Operator, vuol dire il-funzjoni tagħha u illi għandha sistema ta' distribuzzjoni u tiddistribwixxi l-elettriku lill-konsumaturi. Inti għandek il-sistema ta' ġenerazzjoni minn fejn l-Enemalta tixtri l-enerġija. Tussuflixxi l-sistema ta' distribuzzjoni li mbagħad twassal l-elettriku lill-konsumaturi skont id-domanda. Hawnhekk il-Network Control Room huwa l-post fejn tiġi kontrollata s-sistema ta' distribuzzjoni. Naraw illum se tiġri. Ekku, mela, Malta, l-Enemalta għal dispożizzjoni tagħha bħala sorsi ta' enerġija għandha il-paneli fotovoltaiċi. Li qegħdin għand innisu fil-farms u xi? Ekku, illi bħala kapaċità f'kollox ilaħqu 190 MW, però minħabba kwistjoni ta' effiċjenza jiġġeneraw sa 140 MW. Palissa il-ġenerazzjoni hija 114 MW. Palissa il-domanda tal-pajjiż hija 295 MW. Vuol dire palissa il-paneli fotovoltaiċi qed jiġġeneraw aktar minn terz tat-total. Tajjeb ħafna. Tajjeb ħafna. Mbagħad għandna wkoll l-interconnector li minn nistgħu nimportaw jinesportaw sa 200 MW palissa kull ma din nimportaw min-naħa ta' Taragusa. Pratikament xej, għat varja bej 6 u 3 MW. Mbagħad għandna Delemara 4 li jistgħu jiġġeneraw sa 210 MW, bħalissa din 180 MW. Delemara 3 li jiġġeneraw sa 150 MW. Delemara 3 u Delemara 4 huma l-impjanti li jaħdmu bil-gas. Mbagħad Marsa GT9, DPS D2A u DPS D2B huma l-impjant tal-ġenerazzjoni tal-Enemalta jintużaw biss tal-emerġenza. Daw jaħdmu bil-gas u għajlu kapaċi jiġġeneraw sa 220 MW. Kollox mingħajr il-pannelli, il-kapaċità li għandna available hija tlaħħaq 78 MW. Stefan, l-Enemalta bħala operat, kif taħdmu? Ok, mela f'dan il-qasam għandna l-Enemalta għandha sezzjoni tal-energy trading li mill-ġurnata qabel tagħmel previżjoni ta' kemm taħseb ħadd id-domanda l-kull sija tal-ġurnata tal-għada. Tagħmel previżjoni wkoll ta' kemm ħajġġeneraw il-panelli fotovoltaiċi u d-differenza titqassam bej l-importazzjoni mill-interconnector, il-ġenerazzjoni ta' Delemara 4 u l-ġenerazzjoni ta' Delemara 3. Kieku kien nara l-għawdi, x'għed naraw? Hawnhekk qed naraw il-profil ta' 23 ta' Jannar fejn l-aħdar huwa kemm importajna mill-interconnector, l-oranġo kemm iġġeneraw Delemara 4, l-isfar kemm iġġeneraw Delemara 3 u il-blu kemm iġġeneraw il-pannelli fotovoltaiċi. U l-aħmar huwa id-domanda u x'hekk? L-aħmar hija id-domanda tal-bieraħ, vuol dire qed naraw comparison bej kif kien il-profil tad-domanda fil-23 ta' Jannar li għadda mal-profil tad-domanda tal-bieraħ. Stefan, egoistikament għax aħna EKODJAR. Iktar ma n-nies jinvestu f'pannelli u jinvestu f'farms, iktar aħjar nasab kemm għall-pajjiż u kemm għall-Enemalta u x'hekk. Il-ġenerazzjoni tal-pannelli fotovoltaiċi hija importanti għax hija sors enerġija rinnovabbli u iktar ma l-kontribut tal-pannelli fotovoltaiċi għal-domanda totali inqas ħajkun it-tniġis.